Minn programmi lifestyle għal programmi ta' ġrajiet kurrenti, drama u programmi ta' divertiment. Varjetà ta' programmi li se jkunu qegħdin iżommu kumpanija lit telespettaturi tul din l-iskeda tal-ħarifa ta' One. Kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa fis-7:15 ta' filgħodu, Wayne Sammut u Elaine De Giorgio se jkunu qegħdin jippreżentaw il-breakfast show One Breakfast. Ta' kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa fl-10 ta' filgħodu jissokta l-programm Espresso, ippreżentat minn Wayne Aquilina, segwit mill-programm Kalamita fis-15 ippreżentat minn Alfred Zammit. Jirritorna għat-tielet staġun tiegħu il-programm ta' attwalità politika u ġrajiet kurrenti Pjazza. Bi preżentazzjoni ta' Karl Stanjo Navarra, Pjazza se jxandar minn studio ġdid u akbar b'sett ġdid fjamant ta' kuljum fis-6:30 ta' filgħaxija. Fuq l-istazzjon One se jirritorna Norman Hamilton, preżentatur ta' esperjenza kbira bil-programm Agenda kull nhar ta' tlieta fit-28 ta' filgħaxija. Ramona Attard bil-programm Arena se terġa' żomm l-appuntament tagħha ta' kull nhar ta' erba' fid-9:30 ta' filgħaxija. L-istess Manuel Mikallef bil-programm Paper Scan kull nhar ta' ħadd fit-8:30 ta' filgħodu. Fil-waqt li l-ħadd fl-10 ta' filgħodu se jibda jsir il-programm Ribek, ippreżentat minn Ronald Vassallo. Ta' kuljum jixxandar il-bulettin tal-aħbarijiet ta' One News, bil-bulettin ewlieni ta' 7:30 ilaħa udjenza ta' 58,000 skont l-aħħar stħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir tas-Sajf. F'din l-iskeda se naraw ir-ritorn ta' qatt ta' programmi, fosthom il-programm kulturali Teżori ippreżentat minn Clifford Gallia kull nhar ta' ħadd fil-25. Se jirritornaw ukoll il-programmi Airborne kull nhar ta' ħadd fid-9:15 ta' filgħaxija u Kwalità Malta li darbtejn fil-ġimgħa jippromovi ħafna kumpaniji u imprendituri Maltin u Għawċin fis-settur professjonali tagħhom. Id-drama fuq One se tissokta bid-drama popolari Division 7 u Klassi Għalina. Fil-waqt li se jkomplu programmi bħal Il-Sin in-Nisa kull nhar ta' ħamis fit-8:30 ta' filgħaxija, Arani Issa kull nhar ta' Sibt fit-8:30 ta' filgħaxija u programmi oħra bħal Dak li Jott, Aroma Kitchen, In the House, Pink Panther, On the Road u Primetime. Kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa fit-8 u l-10 ta' filgħaxija u hija f'20 minuta. Apparti dan, għad-dilettanti sportivi jissoktaw il-programmi popolari Zona Sport, l-erba fl-4:25 minuta, kick-off il-ġimgħa fid-9:15 ta' filgħaxija u l-argument il-ħadd fil-5:30 ta' filgħaxija. Mill-ewwel ta' Ottubru One Radio wkoll se jkollu skeda ġdida bad ta' programmi ta' mużika, imma wkoll programmi ta' ġrajiet kurrenti. Fosthom mit-tnejn sal-ħamis fin-nofsija se jibda jixxandar il-programm Temi u bil-programm Linja Diretta ma' Manuel Kuxkiri se jibda jixxandar nhar ta' ġimgħa fin-nofsija. U l-iktar programm ta' diskussjoni segwit Sibt il-punt ta' Manuel Mikallef se jżomm il-ġurnata u l-ħin tiegħu, jiġifieri is-Sibt fid-9 ta' filgħodu.